Fil-park ta' Kennedy Grove f'sit fejn qabel tista' tajt ma kien hemm xejn, illum sibna xena li tilqak. B'attrezzatura għall-logħob ta' tfal u eżerċizzju għall-kbar. Laqtitna merry-go-round għad-disinn mhux tas-soltu tagħha. Kif tistgħu tinnotaw hija aċċessibbli għat-tfal kollha anke dawk li jagħmlu użu minn siġġu tar-roti. Din hija biss parti minn proġett ta' tisbieħ tal-park ta' Kennedy Grove. Dan il-park kien ilu snin nieqes minn faċilitajiet tal-lob ta' tfal. Dawk li kien hemm snin ilu kellhom jitneħħew wara li qdiemu u spiċċaw periklu. Żorna Kennedy Grove meta l-Ministru Leo Brincat inawgura il-proġett. Spjega li parti mid-żona forestata kellha tintuża biex tranġat triq il-kosta. Proġett infrastrutturali li tejjeb il-kwalità ta' ħajja ta' bosta. Transport Malta kumpensat b'mod xieraq u maqbula l-art meħuda mill-parks billi għenet finanzjarjament għat-tisbieħ ta' Kennedy Grove. Il-Ministru tenna b'sodisfazzjon li x-xogħlijiet fuq is-sit imbdew f'Ottubru li għadda u kienu jinkludu xogħlijiet fuq il-passaġġi tal-konkrit, xogħlijiet ta' installazzjoni ta' arbli u bollards tad-dawl, xiri u installazzjoni tal-apparat tal-lob ta' tfal u xiri u installazzjoni tal-apparat tal-ġim għall-adulti. Ġie installat tapit tal-gomma, qatt ta' picnic tables u bankijiet. Dan ix-xogħol sar kważi kollu minn kuntrattur privat, imma kien hemm ammont konsiderevoli ta' xogħol li sar minn ħaddiema tal-parks, fosthom il-fabbrikazzjoni u t-twaħħil ta' gazebo tal-injam fiċ-ċentru tas-sit, watchtower u dar tal-logħob għat-tfal, twaħħil tal-arbli u l-fanali tad-dawl inkluż il-wiring u t-twaħħil ta' bankijiet. Kienu installati qatt ta' kameras CCTV. Ix-xogħol minn ħaddiema tal-parks inkluda wkoll żbir ta' siġar reżistenti, tħawwil ta' madwar 150 siġra u arbuxelli ġodda, bini u tiswija ta' ħitan ta' sejjieħ u ġarra ta' ħamrija u kompost minn taqali biex jiġi nvellat u strutturat is-sit. Il-poplu ta' din iż-żona aċċana għal dan it-tip ta' investiment. Staqsejna infatti lil manager tal-proġett jekk hemmx bandli simili fil-madwar. Ma jidhirlix laqqas li ma' bandli ġifieri. Bandli dejjem kienu Kennedy Grove meta kien hawn bandli jeżistu. Fil-fatt ġabdew biex jidħlu ħallejt xi ħadd jidħol jiena qabel il-ftuħ. Il-Ministru Brincat spjega li hemm il-ħsieb li t-tisbieħ ikompli, tant li hu maħsub li jiġu introdott apparat ieħor tal-lob lejn in-naħa ta' fuq tal-Park tas-Salina u jitpoġġa terf artifiċjali madwar il-funtana ċentrali fl-istess żona.